Għal sena oħra l-budget tas-sena d-dieħla alloka 100 miljun euro għal bini mill-ġdid ta' toroq ġodda madwar pajjiżna. Dan bħala parti mill-investiment ta' 700 miljun euro għal bini ta' toroq ġodda fuq medda ta' 7 snin. Bil-pont pedonali ġdid u parti mill-proġett tal-Junction tal-Marsa fl-isfond, il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borch stqar kif dan huwa budget ieħor mibni fuq is-sisien ta' gvern b'qalb soċjali. Stqar kif dan il-budget għal sena oħra ser jagħti trasport b'xejn liż-żgħażagħ li għandhom bejn is-16 u l-20 sena, lill-istudenti u lil persuni b'diżabilità. Dan fil-waqt li mis-sena d-dieħla l-anzjani li għandhom il-fuq minn 70 sena wkoll ser jibdew jibbenefikaw mill-użu ta' trasport pubbliku b'xejn. Spjega wkoll kif il-ħlasa l-liċenzja ta' muturi żgħar b'magni 1-5 ser jonqos minn 65 euro għal 25 euro. Dan fil-waqt li skema oħra ser twassal sabiex kull min jiskrapja karozza li għandha l-fuq minn 10 snin, il-Gvern jgħinu fix-xiri ta' mutur bi ħlas ta' nofs l-ispiża. Il-Ministru Ian Borch spjega kif għal żmien twil pajjiżna kien dera jara proġetti li jdumu ma jitlestew u li jsiru bi kwalità inferjuri. Fost dawn semma t-terminal ta' Ċirkewwa u l-Isptar Mater Dei. Proġetti bħal dawn jikkuntrastaw bil-qabda mal-mod ta' kif qed isiru proġetti infrastrutturali kbar bħal Junction tal-Marsa li ser tkun tlestiet fi 3 snin u l-mini ta' Santa Lucia. Dan fil-waqt li spjega kif ix-xogħol qed isir fil-proġett ta' Central Link kien ilu ppjanat minn żmien il-Prim Ministru George Borg Olivier, iżda dan qatt ma kien ġie attwat minn amministrazzjonijiet preċedenti. Il-budget ta' Gvern Laburista għal darb'oħra qiegħed iżomm il-kelma mal-poplu Malti Wawċi. Il-poplu Malti Wawċi rrid li pajjiżna jinvesti fl-infrastruttura tiegħu. Ninvestu fit-toroq tagħna, ninvestu fi proġetti li qed isolvu l-kriżijiet ta' 20 ta' snin biex wieħed jista' jiċċaqlaq minn post tal ieħor b'mod mill-aktar diċenti u f'ħinijiet raġonevoli. Innota wkoll kif dan il-Gvern ser ikun qed irott lura d-daqs ta' 60 ground tal-futbol f'Park Nazzjonali f'Taqali bit-tħawwil ta' 80,000 siġra ġdida. Intant min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet u l-Kostruzzjoni Chris Saġus innota kif fl-aħħar xhur ingħatat injezzjoni qawwija lis-settur tal-proprjetà u l-familji Maltin Wawċin baqgħu jkunu mejjuna sabiex jinvestu fil-proprjetà. Fost l-għajnuna li ngħatat hija tnaqqis fit-taxxa tal-boll li rat ammont rekord ta' konvenji fix-xhur tas-sajf. Spjega kif l-iskema tal-first time buyers dan il-budget tas-sena d-dieħla ġeddida u tejjiba hekk kif issa l-eżenzjoni tat-taxxa ġiet estiża għal fuq l-ewwel 200,000 euro. Għannu l-mod kif b'mod fatwali ngħinu lill-familji tagħni sabiex ikunu jistgħu ikunu siru sidin ta' djarhom.